L-Irlanda trid tiftaħ diskussjoni mal-Gvern Malti brabta mal-miscarriage leave li għaddu kif tħabbar li se tidħol fis-seħħ f'pajjiżna mix-xahar id-dieħel fil-bidu tas-sena ġdida. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDL waqt li ħasem fil-programm bil-fatti fuq One. B'sodisfazzjoni l-lejla waqt li ġejjaw informawni s-segretarjat tiegħi illi rċevejna korrispondenza mill-Irlanda fejn qalulna illi raw fuq dan il-modell li ħabbarna s-sibt li għadda u jixtiequ jiftħu diskussjoni magħna. Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet ħabbar kif il-ħaddiema f'pajjiżna li jitilfu il-wil tagħhom se jibdew jingħataw 7 tiem li speċjali mix-xogħol mingħajr telf fil-paga u mħallas kompletament mill-Gvern. Dan il-leave se jingħata mhux biss lin-nisa iżda anke lill-partner tagħhom avolja mhux miż-żewġin waqt li dan id-dritt se japplika għal ħaddiema kollha kemm fis-settur privat kif ukoll dak pubbliku. Il-benefiċċju lil ħaddiema part-time jitħallas pro rata waqt li dak lil self-employed jitħallas kont il-paga medjana li hi ekwivalenti għad-doppju tal-paga minima nazzjonali. Dr. Ellu spjega li dan il-mudell daqstant b'saħħtu li jiddaħħal f'pajjiżna wara konsultazzjoni wiesa ma' professjonisti l-imsieħba soċjali u dawk li kellhom korriment u l-ewwel tax-xorta tiegħu fid-dinja. Dan hekk kif hemm numru ta' pajjiżi li għandhom miscarriage leave iżda mhux daqshekk b'saħħtu. Intqal kif dan kollu jista' jsir għax pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha li qed tkompli tinvesti fin-nies.